L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena, il-Gvern irreġistra surplus fil-Fond Konsolidat bilanċ ta' aktar minn 41 miljun euro. Dan joħroġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Hawnhekk irriżulta kif fl-ewwel kwart ta' din is-sena kien hemm żieda kważi 223 miljun euro fi dħul rikurrenti meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Dan hekk kif bejn Jannar u Marzu li għaddew kien hemm dħul ta' aktar minn biljun u 600 miljun euro u nofs. L-aktar fatturi li kontribwixxew għal dan id-dħul fil-Fond Konsolidat tal-Gvern fl-ewwel 3 xhur tas-sena kienu id-dħul tat-taxxa, id-dħul fuq il-valur miżjud u s-sigurtà soċjali. Dan is-surplus ġie reġistrat minkejja n-nefqa rikurrenti kienet ukoll ogħla minn dik irreġistrata is-sena l-oħra, bżieda fl-investimenti min-naħa tal-Gvern ta' kważi 46 miljun euro għal total ta' aktar minn biljun u 600 miljun euro. L-NSO qal ukoll li fl-ewwel kwart ta' din is-sena kien hemm surplus waqt li fl-ewwel kwart tas-sena l-oħra kien hemm deficit. B'dan ifisser li fl-istess perjodu f'sena kien hemm żieda ta' aktar minn 177 miljun euro. Dan is-surplus irreġistrat mill-Gvern bejn Jannar u Marzu ta' din is-sena ġie waqt perjodu ta' sfidi internazzjonali bla preċedent kawża l-gwerer fl-Ukrajna u l-Lvant Nofsani li ġabgħu magħhom inflazzjoni maġġuri. Il-Gvern imexxi mill-Prim Ministru Robert Abela qed jeleb dawn l-isfidi permezz ta' sussidju fil-prezzijiet ta' enerġija u l-fuels. Dan filwaqt li l-Gvern qed inaqqas l-inflazzjoni fil-prezzijiet tal-ikel ukoll grazzi għal inizjattiva Stabilta li ddaħlet fi frar li għadda.